Il-Ministru Ian Borch jew ma jafx jew ma jridx jikkommetti ruħu dwar meta se tinfetaħ waħda mill-karreġġati tal-flyover il-ġdida tal-Marsa. Dan wara li fl-aħħar jiem din kellha tingħalaq minħabba ħofra li nfetħet fiha. Ironikament dan seħħ jiem biss wara li l-istess Ian Borch nefaq 40,000 euro f'riċeviment biex jinawgura parti żgħira mill-proġett. Lejn il-maluqa? Lejn il-maluqa jiena informat illi ovvjament ingħataw anke informazzjoni minn Infrastructure Malta l-bieraħ kelli kollega tiegħek għamlet li xi 15-il mistoqsija l-istess, jiġifieri naħseb li m'għandi xejn istax inżid fuq it-toqba. Il-Ministru qed jibqa' jinħebba wara t-teknikalitajiet u jirreferi għal ħofra bħala expansion joint biex ma jammettix li din il-parti tal-flyover infetħet blaġla qabel kienet lesta. Meta se tinfetaħ din għallejn la darba m'hemmx periklu. Ma hemmx periklu għalhekk ftaħnija għalhekk 500,000 vettura għaddew minnha. Iżda l-verità hi li kien hemm xufiera li rriskjaw inċident u oħrajn irriskjaw ħsara fir-roti tal-vetturi jew saħansitra ir-rim wara li baqgħu għaddejjin minn fuq il-ħofra. Kien biss wara r-ritratti ppubblikati minn Net News li l-awtoritajiet ħadu azzjoni biex jattuha. L-erba' filgħodu l-Ministru Ian Borch għatta ħin twil jipprova jdur mal-argument u jipprova jgħid li dik li nfetħet fit-triq il-ġdida la ħofra la toqba u lanqas pothole. It's not a pothole. Can you appreciate that it's not a pothole? What is it? It's not a pothole. I told you what it Gaping is. hole. Li miss. What is it? Mistoqsija għalfejn dawn l-expansion joints ma sarux mill-ewwel ġala darba konna nafu li jridu jsiru u ddikjara li dawn se jsiru fit-tmiem il-proġett. Dan ifisser li rridu ninawguraw is-7 flyovers bit-toqob fihom biex jitwaħħlu l-expansion joints.